Temnux ixnijat l-Ambaxxata f'Malta mhux se tagħlaq. Se nibqgħu noperaw normali nirrappreżentaw liċ-ċittadini Amerikani bi kburija. Din kienet l-istqarrija fuq Facebook tal-Ambaxxata Amerikana f'Malta, stqarrija li għamlet il-ġimgħa tard filgħaxija b'risposta għal dak li rrapportat l-Aġenzija Reuters jumejn qabel. Wara jiem ta' silenzju kemm il-Gvern Malti kif ukoll mill-Ambaxxata nfisha, ir-rapport ta' Reuters xewel il-President Amerikan Donald Trump irid jagħlaq l-Ambaxxata Amerikana f'Malta s'issa qed jiġi miċħud. Mistoqsi minn dan l-istazzjon biex jagħti r-risposti tiegħu id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burge għażel li jwieġeb b'sempliċi no comment. L-Aġenzija rinomata Reuters kienet rrapportati li l-President Amerikan u t-tim tiegħu jridu jnaqsu bin-nofs il-budget allokat għall-affarijiet barranin. Fost l-ambasċati l-oħrajn li Trump irid jagħlaq hemm dik tal-Lesotho, l-Eritrea, Repubblika tal-Kongo, il-Gambja u s-South Sudan. Dan kollu kif Trump irid jaqta' ma' $30 biljun fi spejjeż. B'sorsi qrib l-Ambaxxata Amerikana saħqu illi t-talba jaf tiġi emendata meta tasal quddiem il-Kungress Amerikan.